Wara pressjoni minn bosta residenti mill-laqdiet ambjentali u diversi ambjentalisti, l-istat ser ikun qiegħed jieħu l-art ta' Manuel Island u Forti Tinje għas-somma ta' 43 miljun euro sabiex issa l-konsorzjum di ser ikun qiegħed jagħti b'mod sħiħ dawn l-artijiet lura liċ-ċittadini. Kien f'Mejju tal-2025 meta saru bosta protesti minn qdiet varji flimkien ma' residenti ta' din iż-żona tal-pajjiż dan minħabba l-mod kif tul dawn l-aħħar snin dawk l-akwati esperjenzaw żieda konsiderevoli kemm fil-popolazzjoni u anke fl-iżvilupp u allura is-sens tal-proġett inizjali kellu jittieħed fil-kuntest tas-sitwazzjoni preżenti ta' żvilupp eċċessiv. Fl-istess waqt il-proġett ta' Manuel Island u dan li kien imwiegħed baqa' ma sar qatt. Dak iż-żmien kienet saret petizzjoni li ġiet iffirmata minn kważi 30,000 persuna. Il-Partit Nazzjonalista kien ukoll ħareġ favur l-għajta li l-art ta' Manuel Island tinbidel f'park nazzjonali sabiex issa ż-żona ser tmur lura għand in-nies.